Negozji intlaqtu ħażin ħafna. Malta għadha ma ħelsitx mill-COVID-19 u dan kollu ġab nuqqas ta' fiduċja u nuqqas ta' stabilità flimkien ma' inċertezza kbira illi la predominanti għal din l-aħħar sena meta wieħed jikkunsidra wkoll l-instabilità politika illi laqtitna fl-2019. Kliem il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Paula Bela meta ppreżenta set ta' 19 il-proposta għal budget tas-sena li ġejja, budget li hemm bżonn urġenti għalih bilan li jiġi missieled b'mod deċiżiv l-effett tal-pandemija fuq in-negozji. Fis-tqarrija Paula Bela insista li n-negozji stennew sena ta' stabilità wara l-aħħar xhur tal-2019 illi xokkjaw pajjiż ħieħ. Iżda din is-sena żgur illi ma kienitx waħda feliċi. Għaldaqstant il-Kamra tal-SMEs preżentat numru ta' proposti bilan illi il-budget jiggarantixxi pakkett finanzjarju illi joffri serħan il-moħħ għan-negozji fosthom tnaqqis minn 18% VAT għal 10% għal kulħadd, rati speċjali ta' VAT għal dawk in-negozji l-aktar milquta mill-pandemija u l-estensjoni tal-wage supplement tal-Gvern sa Marzu. Il-Kamra tal-SMEs saħqet illi t-tieni mewġa tal-COVID-19 reġgħet ta' daqqa ta' ħarta lin-negozji u għaldaqstant hemm bżonn li l-vouchers maħruġa jerġgħu jitqasmu għal darb'oħra. Madankollu il-Kamra trid li jitqasmu 60 euro għar-ristoranti u lukandi u 40 euro għan-negozji l-oħra. Il-Kamra tal-SMEs appellat lil gvern sabiex jintroduċi skema fejn kumpanniji li jerġgħu jibdew iħaddmu dawk il-persuni li sfortunatament kellhom iwaqfu mill-impjieg kawża tal-pandemija jiġu mejjuna bi ħlas ta' 500 euro fil-paga ta' dawn il-ħaddiema għal medda ta' sena. Insistiet ukoll illi għawdex jeħtieġ set ta' proposti dedikati u jissemmew fost l-oħrajn is-servizz ta' fast ferry, inċentivi sabiex jintużaw aktar muturi u scooters elettriċi f'din il-gżira kif ukoll bini ta' parkeġġ fil-qalba tal-Belt Victoria, investiment deskritt mill-Kamra bħala neċessità assoluta.